Mediċini, wieħed milli nintlaqat jgħod jgħidu li out of stock, m'għandniex, bħalissa qed nistenna l-kwotar. Nispera li l-affarijiet jiġu kontrollati aħjar. U jekk ma jaslux il-mediċini, illa għandi bżonnhom irid nixtrihom. Mhux hekk, ma nistax noqgħod mingħajrhom jien. Ilhom jgħidu, imma qatt għadhom ma waslu. Jiena ma qatt ma ġabhom li wara l-bib, it-tifla tmur iġġibhom li. Jien ngħid għalija pensjonant u li qed nistenna li nibqa' għaddej speċi bis-sistema tiegħi kolli għajnuna li jkun hemm bżonn dak li huwa sptar, mediċini, li pereżempju jkun hemm maħsuf fejn jistgħu jintaqgħu l-anzjani. Il-kontijiet ta' dawn l-ilmassem nispera li taffuhomna, għax jiena wieħed mill-imbagħti bil-kontijiet ta' dawn u l-ilma, żgur. U bħali għab ħafna. Dak kienet waħda mill-li qal li se jagħmel u veru. Iwa, għandi fiduċja li jonsu. Qed nistenna fl-aħħar wara ma nafx kemm snin nibdew verament naħsbu għall-enerġija alternattiva, forsi xi darba gvern serju jaħseb għall-enerġija alternattiva. Qed nistenna li tal-inqas jiġi mxandar uffiċjalment li se jorħsu. Nisperaw li l-kontijiet ta' dawlu l-ilma xek ikunu jibdew jorħsu. Jiena ma nemminix sajda ħass id-dawlu l-ilma. Waħal ta' xoħra biex. Xi ta' xoħra ġiet, xi ta' xoħra. Jien affarijiet tajbin nistenna. Bħal dik li żieda naħseb tal-għoli tal-ħajja. Skont kif wedhom nistamaw li jkompli jżomm il-kelma tiegħu fuq hekk u li joħloq iktar xogħol. Nistenna ovvjament bħal kull sena iż-żieda tal-għoli tal-ħajja li se tkun suppost aktar mis-soltu.